Il-ħadd it-tajjeb. Illum 17 ta' Diċembru, it-tielet ħadd tal-Avvent, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja Parrokkjali ta' Santa Marija fil-Qrendi. Jikkonċelebraw il-Kappillan Dun Mario Sajt, Monsinjur Manuel Aġus, Dun Ruben Gawċi u Dun Raymond Kassar. ħafna l-miliet l-lum 17 ta' Diċembru ġejja din il-ġimgħa speċjali għall-attività tal-Knisja bil-quddies li se nqaddsu li twassalna propju għall-miliet.
fil-parroċċa Sisa tal-Pendi biex tikkonferma il-Ministeru Pastorali ta' Fader Mario u jinqara mill-bit tal-Nazzazjon bħala kappillan u nieħu l-opportunità biex nistidinkom li tolbu s-saċerdoti tagħna dan it-tielet ħadd tal-Avvent u b'mod speċjali għal vokazzjonijiet. Charles Jude Cicluna għal grazzja tal-Alla u tas-Sede Apostolika Arċisqof ta' Malta. Lill-Aziz fi Kristu Reverendu Saċerdot Kanonku Dun Mario Sajd b'xewqat ta' ġid ta' dejjem fil-mulej. Jiena li naf bil-ħajja tajba u eżemplari tiegħek u bil-għaqal u l-ħeġġa li inti urejt fil-Ministeru sissa bħala viċi kappillan fil-parroċċa tar-Rabat u responsabbli għaż-żona tan-Nigret, bħala kappillan tal-parroċċa ta' Ħalaxaq u dawn l-aħħar 4 snin bħala amministratur parrokkjali ta' din l-istess parroċċa tal-Qrendi, kif ukoll li għandi xhieda ta' min joqgħod fuqha dwar il-kwalitajiet sbieħ tiegħek, nixtieq nurik kemm nafdak u nistmak. Għalhekk billi jiena nixtieq li din il-Knisja ikollha kappillan u rettur tajjeb, jiena nagħti u nafda fidejk Kanonku Dun Mario Sajd li msemmija parroċċa u knisja parrokkjali tal-Qrendi, dedikata lill-Alla taħt it-titlu tal-Verġni Mqazza Marija imtella fis-sema, bid-drittijiet u bid-dmirijiet kollha li jmorru mal-uffiċċju ta' kappillan, sakemm il-ħtiġijiet ta' dioċeżi jitolbu li jiena jew is-suċċessuri tiegħi insejħulek biex taqdi id-dmirijiet saċerdotali tiegħek bħala kollaboratur tagħna f'xi post jew qasam ieħor ta' dioċeżi. Bħala xhieda u prova ta' dan kollu jiena ordnajt lil hawn taħt imsemmi kanċillier tal-Kurja biex iħejju jirreġistra dan id-digriet li jġib il-firma u s-siġil tiegħi. Moti mill-Kurja Arċiveskovili ta' Malta, il-Furjana, illum 21 ta' Novembru 2023. Charles Jude Cicluna, Arċisqof ta' Malta, Charles Buġejja, Kanċillier. Jiena Reverendu Kanonku Dun Mario Sajd, kappillan ta' din il-Knisja parrokkjali tal-Verġni Mqazza Marija imtella s-sema il-Qrendi, inwietu naħlef li nkun fidili u obbedjenti lejn l-Arċisqof u s-suċċessuri tiegħu li nħares il-liġijiet tal-Knisja u direttivi li l-awtoritajiet ekklesjastiċi joħorġu minn żmien għal żmien li naqdi bil-fedeltà kollha id-dmirijiet tiegħi ta' raj tal-poplu ta' Alla li ġie fdat lili. Inxandar il-kelma ta' Alla, niċċelebra l-misteri qaddisa u nħabbrek għas-salvazzjoni tal-bnedmin biex inġib aktar il-qoddim l-għaqda tal-imħabba fir-rabta tas-slim fil-komunità parrokkjali avdata lili u li bir-reqqa kollha u bil-għaqal nieħu ħsieb il-wirt spiritwali, kulturali, artistiku u patrimonjali illi din il-familja parrokkjali irċeviet minn missirijieta. Inwietu kolli nagħmel dejjem ir-rieda tal-Arċisqof u s-suċċessuri tiegħu meta l-ħtiġijiet tad-dioċesi jitolbu li għandi naqdi id-dmirijiet saċerdotali tiegħi f'postijiet jew foqsma oħra tad-dioċesi. Hekk Alla jenni u dan l-Evanġelju mqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu. Illum il-Ħadd 17 ta' Diċembru 2023. Nippreżentalkom il-Kappillan Fader Mario.
ġara it-twelid ta' Sid u li bqalb ferħan jiċċelebraw dejjem b'solennità għal-Ġisa. Bibnen Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu s-Sata flimkien mal-Ispiritu Sant għal dejjem ta' Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajija. L-Ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi, għax il-mulej konsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Batni ndewwi l-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsien lill-imjassrin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għaxu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja t-tieni, bħala rus imżejjem b'kuruna, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Bħal mal-art tnibbet, bħal mal-ġnien inibbet il-miżruħ fih, hekk il-mulej inibbet il-ġustizzja u l-foħrija quddiem kollha kemm huma il-ġnus. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi flimkien, naqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel isejjaħli ħinja flimkien taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis hu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu flimkien taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Flimkien taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, ifirħu dejjem, itolbu bla qiegħda, iżżu ħajr lil Alla f'kollox. Dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Ixxekklux l-Ispirtu, tmaqdrux il-profezija, ippruvaw kollox. It-tajjeb żommuh u fuq kollox warbu kull xorta ta' ħażin. U Alla taslim iqaddiskom f'kollox u jżommkom sħaħ bla mittiefsa fl-Ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem, sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Fidilu Alla li jsejħilkom u huwa jagħmel dan. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. L-Ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi
biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Il-qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni, dan ġie bħala xhud biex jixhed għad-dawl biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl imma ġie biex jixhed għad-dawl. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din. Meta l-lut ta' Ġerusalemm bagħtu għandu xi qassisin u leviti biex jistaqsuh int min int u stqar bla ma ċaħad jien minix il-Messija, huma reġgħu staqsewh mela min int Elija, minix għalilhom, int il-profeta, le weġibhom, imbagħad qalulu mela min int biex nagħtu tweġiba lil dawk li batuna, min tgħid li int. U wieġeb kif qal il-profeta Iżajja, jiena l-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert u wittu it-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej huma staqsewh mela kif qiegħed tagħmmed la m'intix il-Messija u la Elija u lanqas il-profeta. Jiena nagħmmed bl-ilma weġibhom Ġwanni, imma f'nofskom hemm wieħed illi intom ma tafuhx u li ġej warajja. Jien anqas ma jistħoqli inħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan, fejn Ġwanni kien jgħammed. Din hi l-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Ippermettuli naqsam kelma ta' inkoraġġament ma' Fader Mario llum maħtur uffiċjalment kappillan ilek 4 snin taqdin din il-komunità. Jiena nawguralek li tieħu l-ewwel qari mill-profeta Iżajja Fader Mario bħala il-programm ta' dan il-ministeru tiegħek li inti qed tgħix hawnhekk, mhux se tibda, qed tgħix hawnhekk. Aħna l-ewwel nett is-saċerdoti imma mhux biss niftakru nfakru lil nfusna li dak li aħna mhux mertu tagħna imma lix l-Ispirtu ta' Alla huwa fuqna u magħna. L-Ispirtu tal-mulej fuqi u ikkonsagrani. U inti kkonsagrat maqtuħ mill-oħrajn minkejja id-djufija tiegħek, il-fatt li inti bniedem tad-demm u l-laħam biex twassal bxara tajba, biex iddewwi il-qalb miksura, biex tħabbar il-ħelsien. Itlob li l-ewwel esperjenza ta' ħelsien ta' faraġġ ta' bxara tajba tkun għalik li tgħixha, imma wkoll li twassala bil-ħajja tiegħek, bil-ħarsa ħanina tiegħek, bl-imħabba tiegħek. Żewġ sibijiet osra ispirati mill-Vanġelu li għadna kemm smajna llum. Min isegwini fuq TVM kull nhar ta' Ħadd jaf li spjegajt li din is-sena ddedikata lill-Vanġelu ta' San Mark, hemm minnhom se nibdew nisemgħu wkoll siltiet mill-Vanġelu skont San Ġwann. Għaliex San Mark huwa Vanġelu qasir m'għandniex propju siltiet biżżejjed għal ħdud kollha, allura matul din is-sena wkoll speċjalment fis-sajf se nisemgħu diversi siltiet sbieħ mill-Vanġelu ta' San Ġwann. U llum hija waħda minn dawn il-mumenti fejn San Mark jiskot ftit, smajnieh għal żewġ tieħdut, għat-tielet ħadd nisemgħu silta mill-Vanġelu ta' San Ġwann. Mill-ewwel kapitlu li x'aktarx kien innu antik li l-komunità tkanta fi dawn iż-żminijiet tal-Avvent u l-Miliet. U nisġa
li tanni il-fatt li l-iben tal-Alla sar bniedem xi ħaġa li se niċċelebrawha bħallum ġimgħa mill-lejliet il-miliet il-qudiem, imma wkoll tintroduċi dan il-personaġġ li ltqajna miegħu wkoll il-ġimgħa li għaddiet ta' Ġwanni il-Battista. L-ewwel ħsieb li nixtieq nislet huwa dak li jgħid il-Vanġelu ta' San Ġwan fuq il-Battista li jismu Ġwanni wkoll. Ġwanni l-Evanġelista jitkellem dwar Ġwanni il-Battista. Diġà l-isem tagħhom huwa sabiħ għax Ġwanni Joħanan fisser Alla ħanin, Alla ħniena. Meta l-mulej għażel li jibgħat il xi ħadd qablu għażillu dan l-isem, isem magħżul minn Alla biex ifakkarna li Alla huwa ħniena, Alla huwa ħanin. U jgħid Ġwanni ma kienx id-dawl imma ġie biex jixed għad-dawl. Xi ħaġa li għandha tolqot lilna wkoll l-aħwa. Quddiem il-mulej Ġesu nifhmu li qegħdin fil-preżenza tad-dawl mhux tad-dlam, tad-dawl. Imma li mhux aħna d-dawl. Aħna msejħin biex nixdu għad-dawl. Waħda mill-affarijiet sbieħ tat-tiżjien tal-miliet huwa l-użu ta' dwal. Il-kewkba, il-mixela li nagħmlu dawn huma xhieda tad-dawl li huwa Ġesu. Ifakkarna li aħna irridu nagħmlu din l-għażla li nkunu xhieda tad-dawl. Maħniex aħna d-dawl, imma xhieda tad-dawl. Fil-fatt il-missieriet ewlenin tal-Knisja kienu jħarsu lejna il-familja ta' Ġesu u kienu jiftakru fil-qamar, il-misteru tal-qamar. Għaliex il-qamar m'għandux dawl minnu nnifsu jirrifletti id-dawl tax-xemx. Mhux hu id-dawl, imma jixed għad-dawl. U aħna meta nħarsu lejn il-qamar niftakru wkoll li dak id-dawl huwa rifless tax-xemx li hija propju stilla kbira li hija sors ta' dawl fiżiku li aħna nistgħu nkejlu u nħossu u anke ta' sħana. Il-qamar huwa dawl rifless. Imma dawl rifless li jaffettwa il-ħolqien u anke jagħmel kambjamenti fil-klima li taffettwawna. Għalkemm li aħna nirriflettu t-dawl ta' Ġesu jista' jkollna impatt. Hekk meta tħarsu lejn il-qamar mhux bħallum għax naqra msaħħab. Ftakru, isma' mhux aħna d-dawl, aħna xhieda tad-dawl. U tieni ħsieb hija mistoqsija ispirata minn xi ħaġa li hemm minnhom jgħid Ġwanni l-Battista meta jitkellem mal-messaġġiera li bagħtu il-Fariżej. U jgħidilhom f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx. F'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx. ċanfira ħelwa di. Il-mulej qiegħed f'nofsna. Aħna nafuh. Aħna nafu min hu l-mulej qiegħed f'nofsna. Aħna niġu l-Knisja nisemgħu l-kelma t'Alla, niltaqgħu miegħu fis-sagramenti. Qiegħed preżenti fil-proxmu tagħna. Dak li għamiltu mal-iżgħar fostħuti għamiltuh miegħi. Imma dak il-kumment hekk ħafif ħafif ta' Ġwanni ta' minni ftit fuq l-aħwa. Fostkom hemm wieħed li ma tafuhx. Aħna nitolbu li f'din il-ġimgħa li ġejja qabel il-miliet nibdew insiru nafuh il-Ġesu. Ġesu li huwa il-ħnina ta' Alla, id-dawl, il-ħajja, it-triq, il-verità. Dak li għallimna nħobbu saħansitra lill-edewwa. Dak li għallimna narawh fil-proxmu, fil-batut, fiċkejken. Nitolbu l-mulej li qed fostna biex aħna nsiru nafuh.
Sa nistieden lil Fader Mario biex quddiem il-komunità iġeddet il-wedijiet li għamel meta ġie ordnat saċerdot. Aziz ħija Fader Mario, nistiednek iġeddet il-wedijiet li għamilt fl-ordinazzjoni tiegħek quddiem dan il-poplu ta' Alla li qed ikun afdat f'idejk. Trid taqdi bil-ħeġġa kollha d-dmir tiegħek li dra l-poplu ta' Alla u tajn lill-isqof mill-aħjar li tista' fil-ħidma pastorali. Iva inwiet. Trid tiċċelebra bit-tjieba kollha u kif xixra il-misteri qaddisa t-tifħir ta' Alla u għal-qdusija tal-poplu Nisrani. Iva inwiet. Titinti bil-erfula għal kollu, tħabbar il-kelma ta' Alla billi xxandra l-Evanġelju u tfisser il-fidi kattolika. Iva inwiet. Trid inti tingħaqad dejjem aktar minn jum ieħor ma' Kristu saċerdot li joffra lilu nnifsu lil missier għalina bħala vittma safja u bla teba u tikkonsagra ruħek lil Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Iva inwiet. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Għatuh ċabċipa kbira anke biex tagħmlulu kuraġġ. Sa nqumu bil-wifqa u jiena nistedinkom l-ewwel nett f'dawn il-jiem nitolbu ħafna għal paċi. Sib tiegħi jmur mal-ewwel f'ambjenti ħafna qrib tagħna l-Ukrajina se nagħlqu sentejn din il-gwerra li s'issa qatlet miż-żewġ naħat iżjed minn 500,000. Immaġinaw kemm dulur fil-familji, 500,000, iżjed minn 500,000. U anke fl-art fejn twilet u għex Ġesu l-Palestina. S'issa noddu minimum 20,000 vittma mis-7 Ottubru law. Nitolbu anke għall-ostaġġi, ma nitolbu għal tant vittmi innoċenti, eluf ta' tfal maqtula. Nitolbu għal paċi, nitolbu. Nitolbu għal parroċċja tal-Qrendi għal Fader Mario biex tikbru flimkien bħala komunità li tirriflettu u tixtu d-dawl li hu Ġesu. Nitolbu. Mulej inti qiegħed f'nofsna. Għatina l-grazzja li narfuk u nħobbuk. Nitolbu. Aħna nsellmu lill-lom tal-istennija f'dan l-avvent, nitolbu l-barka tal-mulej fuqna bl-interċessjoni ta' Sittna Marija. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Jina nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqassa. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika
nistqarma b'dija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Li ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Om Verġni stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex sibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħanħobs, rattil-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u bil-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja.
ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix ti tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun ifejha.
Nitolbuk mulej il-ħnina tiegħek biex din il-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu miħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu Sidna. Nieħdu l-okkażjoni sabiex nirringrazzja lill-Alla l-ewwel qabel kollox tas-sejħa li għamilli bħala saċerdot. Ningrazzja lill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof tal-fiduċja tiegħu fija. Nirringrazzja lis-saċerdoti milli mod speċjali din il-parroċċa illi flimkien bħala kollegi nagħtu is-servizz tagħna hawnhekk. Ningrazzja lilkom ilkoll illi oġobkom tattendu għal din il-qoddisa. Sindku il-Kunsill Lokali, il-Kunsill Parrokjali, il-membri familjari, l-għaqdiet tal-soċjetajiet mużikali ta' dan ir-raħal. Grazzi l-koll, il-fratellanzi u dak kollha l-għaqdiet kollha li attendejtu biħġarkom. Grazzi kbira lil kor parrokjali wkoll tas-sem tiegħu f'din il-qoddisa l-abbatini, dak kollha li għamlu dak kollu li qegħdin taraw hawnhekk illum knisja sabiħa għall-okkażjoni. Dak kollha li qegħdin isseguna wkoll fuq it-televiżjoni, grazzi tat-talb tagħkom, jiena nwedkom illi bħala kappillan kif għamilt matul dawn l-aħħar 4 snin inkompli nagħmel mill-aħjar li nista' dejjem għal-ġid flimkien magħkom ta' din il-komunità parrokjali ħalli nkomplu nikbru dejjem fl-imħabba bejnietna u fl-imħabba tagħna lejn Alla. Grazzi mill-qalb. Jiena qabel nagħtikom il-barka u nwassal ovvjament lil kull min qiegħed isegwina, nixtieq infakkarkom, se nfakkarkom kull darba il-miliet nikkonkluduh fis-7 ta' Jannar bil-festa ta' Trere, bil-festa tal-Epifanija. Il-miliet nikkonkluduh fis-7 ta' Jannar bil-festa tal-Epifanija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Wasalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum, it-tielet ħadd tal-Avvent mill-parroċċa tal-Qrendi. Il-Qrendi ilu parroċċa mill-1618. Kif sar parroċċa, in-nies tar-raħal bnew knisja ġdida iddedikata lil Santa Marija flok il-knisja li kien hemm. Din reġgħet inbniet fis-seklu 17 u hi l-knisja li għadna ngawdu llum. Fix-xhur li għaddew tlesta r-restawr fuq il-faċċata u l-ġenb tal-kampnar tax-xelluk tal-knisja permezz ta' fondi Ewropej u l-kontribuzzjonijiet mill-parruċċani. Is-sena d-dieħla mistenni li tiġi restawrata l-bqija tal-Knisja minn barra permezz ta' fondi nazzjonali. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta.
Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-inaqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.